Waqt laqa ma' delegazzjoni mill-Kamra tal-Kummerċ, il-mexxej Laburista Joseph Muscat iddiskuta proposti għal qasam tal-informatika. Qal li gvern ġdid jemmel li l-qasam tal-ICT m'għandux ikun aċċessibbli biss għal kumpaniji kbar, iżda l-kumpaniji ta' kull daqs, b'mod partikolari kumpaniji Maltin u Għawċin. Joseph Muscat qal li l-punt ta' tluq għandu jkun li l-gvern jokkupa l-inqas spazju possibbli fejn jieħu l-irwol ta' regolatur u faċilitatur u jagħti l-ispazju lis-settur privat. Qal li fl-aħħar 25 sena saru passi kbar il quddiem fil-qasam tal-ICT f'pajjiżna u gvern ġdid se jkompli jtejjeb fuq dak li diġà sar. Min-naħa l-oħra imma se jkompli jtejjeb fejn ikun hemm bżonn. Filwaqt li tkellem dwar il-ħtieġa li pajjiżna jattira aktar investiment barrani f'dan il-qasam, il-mexxej Laburista qal li hemm bżonn aktar inċentivi biex il-kumpaniji lokali ikomplu jikbru. Keith Fern, iċ-ċermen tas-sezzjoni tal-ICT fiħdan il-Kamra tal-Kummerċ, ippreżenta numru ta' punti għal konsiderazzjoni fit-tfassil tal-programm elettorali tal-Partit Laburista. Preżenti għal din il-laqa kien hemm il-kelliem ewlieni Laburista responsabbli mit-tfassil tal-programm elettorali Carmen Uvella u l-kelliem ewlieni Laburista għall-ICT Michael Farrugia.